Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, kif intom illum? Erġajna ltqajna. Ħanara għadkom tiftakruhom dawn l-itri? Kemm huma sbieħ u x'vera. Ejja ngħiduhom flimkien. F, Ġ, G. Ejja nerġgħu. Isa. F, Ġ, G. Il-F ta' farfett. Il-Ġ ta' ġobon. U il-G ta' gallerija. Kemm huma sbieħ dawn l-itri u x'vera. Baba ħejjiet logħba speċjali għal Zizi u għal Kika. Kaċċa t-teżor tal-ittri. Zizi u Kika irridu jsibu l-oġġetti fir-razzett li jaqblu ma' tpinġijiet. Lesti? L-ewwel ittra hija l-ittra F. F għal fjura. Kemmi sabiħa. Kika li tħobb il-kuluri u n-natura indunat mill-ewwel. Proset Kika, sibtu l-ewwel teżor. Issa jmiss littra G. G għal gomma. Din faċli għal Kika. Meta Kika tpenġi u tieħu xi żball, tuża l-gomma biex tħassar u terġa' tipprova. Tajjeb ħafna. Fadal ittra waħda. Littra Ġ. Ġ għal xiex. Zizi u Kika qed ifittxu, imma ma qed isibu xejn. Tgħid fejn hu l-aħħar teżor. Zizi u Kika għadhom qed ifittxu. Imma baba qed titħaq. Naħseb li għandha xi sorpriża għalihom. Il-Ġ kienet għal-ġelat. Proset baba, x'sorpriża sabiħa? Il-kaċċa għat-teżor intemmet bi premju bnin. F, fjura. G, gomma. Ġ, ġelat. Ġojelli. Farfett. Gallerija. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. DF, inkantaw kollu mill-A sa Z. Ġ, G, I, H, I, E. Nitalmu l-alfabet, nieħdu gost inkantaw sewwa. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Jekk għawnu tal-Malti l-alfabet. Mene o, inkantaw kollu mill-A sa Z. P, E, R, S, T, U, V, W. Ix, umbat iż-Zeta u anke Z, Z, Z. Dawn huma tleti nitra li fih tagħna l-alfabet. Dawn huma tleti nitra mill-A sa X, Z u T. Dawn huma tleti nitra li fih tagħna l-alfabet.
Fjura. Gomma. Ġelat. Fjura. Gomma. Ġelat. Għandi l-logħba ta' malajra likom, għala ġejja. Ħanurikom del ta' oġġett u intom tridu tgħiduli liema hu dak l-oġġett u bliema ittra jibda. Għala ġej. Lesti? 1, 2, 3. X'inhu dan l-oġġett tfal? Qed tarfuh jew? Ġelat! Bravi! U ġelat, bliema ittra jibda? Blittra? Ġe! Proset tassew! Għana ġejjħor, tant tal-aħħar. Ħantikom 3 sekondi ċans biex taqtaw. 1, 2, 3! Ħanara ftit, għajdu li xinu? Proset tassew! Dan huwa del ta' farfett. Farfett. Farfett jibda blittra F. Wow! Grazzi kemm ħadd pjaċir nilgħab magħkom illum. Jiena se narakom għall-avventura li jmiss, għalissa, ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merba, mallum saħħa ciao ciao.